Tnediet strateġija għal perjodu ta' 5 snin mill-Ministru responsabbli mis-saħħa Joe Etienne Bela bħala għodda importanti ħafna biex jiġu evitati każi ta' suwiċidju f'pajjiżna. Din ukoll l-ewwel strateġija tax-xorta tagħha l-pajjiżna li wkoll se tkun qed tolli l-prijorità tal-Gvern fejn tidħol is-saħħa mentali. Is-suwiċidji huma problema sinifikanti u komplessa għal kull pajjiż fid-dinja fejn hu stmat li jseħħu iżjed minn 700,000 persuna kull sena. L-istrateġija lokali ġiet infassla mill-servizzi tas-saħħa mentali taħt l-awspiċi tal-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva f'kollaborazzjoni ma' partijiet konċernati minn diversi oqsma. Fit-tnedija tagħha l-ġimgħa filgħodu ngħat li l-inklużjoni ta' esperti b'esperjenza fil-proċess ta' konsultazzjoni saħħet ħafna t-tifsira u d-direzzjoni fejn irid imur il-pajjiż. Il-konsultazzjonijiet saru wkoll ma' professjonisti u aġenziji mill-oqsma tas-saħħa, il-benesseri soċjali, l-edukazzjoni, l-inforzar tal-liġi, il-medja u gruppi emarġinati provdew viżjoni komprensiva għal sforzi estensivi ta' prevenzjoni mis-suwiċidju u l-interventi bikrin. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Bela qal li l-prevenzjoni tas-suwiċidju responsabilità kollettiva li teħtieġ pjan komprensiv iffukat fuq is-soċjetà u b'kollaborazzjoni sħiħa. Hija importanti l-Gvern huwa impenjat li s-saħħa mentali jagħtiha dimensjoni ta' priorità aktar minn qatt qabel. Ovvjament ma tistax tħares lejn is-saħħa mentali mingħajr ma tikkonsidra sew is-suwiċidji. Ħanerġa' ngħid, ir-rata ta' suwiċidji f'pajjiżna hija fost l-inqas fl-Ewropa. Imma għal-Gvern dak mhuwiex biżżejjed, aħna rridu li kemm jista' jkun kull mowt mis-suwiċidju tiġi evitata bl-aħjar mod possibbli. Il-Ministru għas-Saħħa kompla li din l-istrateġija ġiet żviluppata b'attenzjoni, igwidata minn riċerka bbażata fuq evidenza xjentifika u b'mod partikolari mill-esperjenzi u narrattivi ta' dawk affettwati mis-suwiċidju. Fażi importanti fl-impenn tal-istess strateġija se jkun loti ta' kura integrata u ċċentrata fuq l-individwu biex jissaħħaħ l-aċċess għas-servizzi tas-saħħa mentali u jinkisbu l-aħjar riżultati. Kif tħabbar diġà l-Gvern għaddej bil-pjani tiegħu biex tiġi stabbilita acute psychiatric unit ġdida fil-viċinanza tal-Isptar Mate Dei biex tkun tista' tilqa' individwi bi sfidi akuti ta' saħħa mentali. Minn barra hekk żona psikjatrika apposta fih dan id-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei se tiżgura maniġġjar effiċjenti u xieraq ta' każi simili ta' emerġenza. Għal aktar appoġġ speċjalisti fil-mediċina tal-familja nataw is-seta li jordnaw mediċini antidepressanti u kontra l-ansjetà waqt li se jirċievu taħriġ komprensiv biex jindirizzaw aħjar il-ħtiġijiet tas-saħħa mentali fil-komunità.